Il-pittura fuq il-bnadar hija użanza li għadha b'saħħitha fost il-Maltin. Dan jiġdu n-numru kbir ta' bnadar li naraw iperpru fuq l-arbli, speċjalment fil-jiem tal-festi. Dokumenti juru li sa mis-sena 1680 kien isir kiri ta' bnadar għal żmien il-festa taż-Żurrieq. Tkellimna ma' Jeremy Kakija ta' 36 sena miż-Żurrieq li ta' kuljum imur fil-garaxx tiegħu sabiex jaħdem fuq diversi proġetti artistiċi fosthom il-pittura tal-bnadar. Kakija qalilna li tpinġija tal-bnadar titlob ċertu reqqa minħabba li ma tistax tagħti l-iżbalji għaliex dawn jinkixfu fid-dawl tax-xemx. Id-daqs tal-bnadar li ħademu jitla sa kobor ta' ftit iktar minn 10 metri bi 15-il metru. Kakija l-ewwel jipprepara d-diżin fuq karta u wara jippreżentah lill-klijent. La darba dan jintoġob, il-ħajjata jlestu drab tal-bandiera u jibda jpitter id-diżin fuq iż-żewġ naħat tal-bandiera. Barra minn hekk semmilna l-ħidma li ċertu bnadar jitolbu, partikolarment meta dawn ikollhom pitturi dettaljati jew armi meħjuta fuq il-bandiera. Kakija tkellem fuq kif il-lokalità taż-Żurrieq tagħti importanza lil festa u l-bnadar u għalhekk lid-delizzju tiegħu. Hawn iż-Żurrieq hawn ġiex festi kbar, tista' tgħid għandhom l-ingredjenti li jkollha festa kompluta u xejn inqas mill-arbli u mill-bnadar. Fid-dawl ta' din it-tradizzjoni, il-Kunsill Lokali taż-Żurrieq qiegħed jimmira li jikser ir-rekord li jkun ir-raħal li tella l-iktar bnadar f'ġurnata. Minn hawnhekk ma nistax ma nħeġġiġ l-iżrieraq kollha. Kull min għandu arblu mtella fuq il-bejt biex kulħadd itella l-isbaħ bandera li għandu, ħalli naraw iż-Żurrieq darba f'sena kollu bnadar bluni u ħomor u kull kulur. L-attività tar-rekord ta' bnadar fiż-Żurrieq se ssir fil-15 ta' Wissu. Dakinhar se jingħaddu n-numru ta' bnadar imtellajn sa 8:30 ta' filgħodu. Il-bnadar għandhom jittellaw fuq arbli ta' mill-inqas 20 pied kemm fit-toroq kif ukoll fuq il-bjut. Il-bnadar jistgħu jkunu ta' kwalunkwe qies.